Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, amen. Tistgħu tibqgħu bil-qiegħda u min għadu bil-wifqa nispera jġibulu siġġu. Ħanidu t-talba li għallimna l-mulej. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna palma naħfru lil minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sitna Marija il-ħnina, San Pawl missierna, San Franġisk tas-Sisi, fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. L-għunet nirringrazzjakom ħafna tal-prezenza ta'kom li tagħmel dan l-att tal-preżentazzjoni mill-Arċisqof tal-kelma tal-Papa att ekleżjali. Il-Knisja mhijiex l-Arċisqof, il-Knisja hija l-komunità, il-familja tal-mulej miġbura madwar ir-raj tagħha. U għalhekk inħoss li il-kelma tal-Papa li waslitinna fil-forma tal-Enċiklika Laudato Si għandna inneduha fostna bħala Knisja. L-ewwel nixtieq nirringrazzja lil min fi żmien qasir ħafna ħadem imma qutieq biex ikonna it-test tal-Enċiklika bil-Malti. Nixtieq nirringrazzja pubblikament il-Franġisku għat-tart u anke lil Joe Huber għal-traduzzjoni tas-sintesi. Intom irċivejtu intom deħlin daw iż-żewġ dokumenti, ma nafx għaliex hemm ħafna aħdar fihom, nistgħu timmaġinaw għaliex. U hemm ukoll il-Papa li ħares il-fuq. Hija ħaġa sabiħa li aħna wkoll li konna il-kelma tal-Papa bil-Malti biex inkunu nistgħu nużawha anke fir-riflessjonijiet tagħna bħala komunità u individwalment. Jiena nixtieq ukoll nirringrazzja lil reliġjonu ħajja, il-Franġiskani konventwali, li għandhom dal-agreement ma' Santa Sede li jippubblikaw l-enċikliċi tal-Papa u li ħadmu fl-imkien ma' dioċezi biex wasalna għal dan il-jum propju ftit tal-jiem wara it-tnedija formali uffiċjali ta' din l-enċiklika. Jiena fil-preżentazzjoni tiegħi se nuża is-sintesi li ħarġet mis-Santa Sede stess. Għal grazzja t'Alla wara ħafna insistenza minna l-isfid, mod speċjali il-predeċessuri tiegħi madwar id-dinja, is-Santa Sede meta toħroġ enċiklika tal-Papa tipprovdi wkoll sintesi biex tgħin lil dak li jkun jifhem malajr u fi ftit kliem il-messaġġ essenzjali. U jiena biex inkun anke fidil lejn l-ispirtu tal-enċiklika se nimxi b'mod fidil ħafna ma' din is-sintesi. Innotajt xi żbalji l-awwel li tajjeb nikoroġuhom flimkien għax qegħdin anke fit-test tal-enċiklika, imma dawk huma kif kien jgħidilna l-professur tal-Kostituzzjonal, pleasures yet to come. Meta tispirani x-xemx li qiegħda dritt f'għajnejja għandkom tkunu tafu, veru fl-enċiklika tispiċċa li lin mix-xemx, imma let nixtieq ukoll insellem il-personalitajiet distinti, qed nieħu pjaċir li nara ċertu uċuħ li huma parti mill-istorja tal-pajjiż, il-presidenti emeriti, imma anke l-preżenza tiegħek, Ministru Brinkat, hija ġest li napprezza ħafna u nixtieq li twassal anke is-sentimenti ta' gratitudni tiegħi lill-Gvern ta' Malta. L-Enċiklika kif tafu Laudato Si tieħu isimha mill-invokazzjoni ta' San Franġisk tas-Sisi, Laudato Si mi Signore,
tkun infaħħar mulejja fil-kantiku tal-ħolqien, il-kantiko delle kreature, li fil-letturatura nieħu l-opportunità li nsellem anke l-Ministru Falzona, li fil-letteratura taljana, anzi fil-istorja tal-letteratura anke moderna, hija waħda mill-ewwel biex ngħidu hekk poeżiji li f'kull antoloġija tal-poeżija taljana issiba bħala waħda mill-mumenti sbieħ tal-bidu tal-poeżija bil-vernakolar, anke għaliex it-Taljan tal-Kantico delle Creature huwa qrib ħafna anke l-Latin. Ma jgħidux frate, sole, sorella luna. U intom tafu anke l-famuż film ta' Zeffirelli, Fratello Sole, Sorella Luna, li ispirat propju minn frażi feliċi tal-Kantico delle Creature. Imma din l-invokazzjoni tfakkar li l-art, id-dar komuni tagħna, hija wkoll bħal oħtna, li magħha naqsmu ħajjitna u bħalhom sabiħa li tilqana f'diraja. Jiena naħseb waħda mill-affarijiet importanti jekk ikolli jekk tgħiduli fi ftit kliem l-Enċiklika x'tagħmel, x'kontribut essenzjali, apparti dak li kiteb illum f'ġurnal il-Ministru Brincat, li apprezzajt ħafna, Ministru. L-ewwel nett għall-ambjent tagħti isem li huwa il-ħolqien. Il-ħolqien jippresupponi ħallieq. Mela l-ewwel ħaġa li tagħmel fondamentali l-Enċiklika tal-Papa, u għalhekk huwa profond ħafna t-titlu Laudato Si, li mill-ambjent, l-environment, dak li ngħidu l-ambjent, tagħmel innu ta' ringrazzjament lil ħallieq. U peress li aħna wkoll kreaturi, tpoġġi lilna f'dan il-kuntest wiesa li għamilna ħaġa waħda mal-ħolqien u li aħna ġejjin ukoll minn ħallieq. Allura tagħti aspett biex ngħidu hekk vertikali lill-kwistjoni ambjentali. Ma minn dan it-titlu profond li l-ambjent isir ukoll ħolqien u hu ħolqien, hemm allura r-responsabilità. Ir-responsabilità li l-ħolqien peress li huwa don mhux qiegħed hemm biex nisfruttah tant biex nużah b'mod sostenibbli u nindukrah. U dik hija inħoss jiena l-filosofija konkreta u essenzjali tal-Enċiklika tal-Papa Laudato Si. Evidentement il-Papa ħafna iżjed paġni minn dan it-30 sekonda osservazzjoni tiegħi, għax anke jekk taraw it-traduzzjoni bil-Malt li tqasmet, aħna wasalna għal grazzja tal-aħna l-Maltin dejjem tajbina records 255. L-edizzjoni tas-Santa Sede 192. Imma din hija enċiklika mhix żgħira. Din oħtna, jgħid il-Papa fin-numru 8, qed tipprotesta għal ħsara li nġibula meta nħadmu b'mod irresponsabbli u nużaw mill-ġid li Alla għanija bih. L-għajta tagħha, l-għajta tal-art ta' din oħtna, maquda ma' dik tal-foqra qed titlob lil kuxjenza tagħna biex tistedinna narfu id-dnubiet kontra l-ħolqien. Xi ħaġa oħra li rrid ngħid b'mod ġenerali huwa li diversi mumenti il-Papa jinkludi l-ambjent mal-kategorija tal-foqra. U allura meta jitkellem dwar l-irresponsabilità li għandna għall-foqra, jinkludi anke l-ambjent, mod speċjali l-art u l-elementi kollha tal-ħolqien. Il-Papa jfakkarna dan billi tenni kliem il-Patriarka Ekumeniku ta' Konstantinopli Bartolomeo li għajtek jagħmel lista ta' dnubiet moderni Bartolomeo
li l-bnedmin jeqirdu id-diversità bioloġika, li l-bnedmin jikkompromettu l-integrità tal-art u l-ġibu l-bidla fil-klima, li l-bnedmin inizzu l-ilmijiet, il-ħamrija, l-arja, dawn kollha huma dnubiet. Aħna ħafna drabi nifissaw xi numri mill-10 kmandamenti u ninsew li għandna anke responsabiltajiet oħra fil-ġustizzja u fis-solidarjetà li jafu jkunu anke dnubiet ħafna iżjed serji. It-tweġiba adattata għal dan kollu hi dik li San Ġwan Pawlu II kien sejħilha konverżjoni ekoloġika globali. Interessanti li ċertu kliem li se nsibu fl-Enċiklika mhuwiex ta' Franġisku, imma għandu anke storja fil-Maġisteru reċenti, mod speċjali nibdew minn San Ġwan 23, Pace minn Terris il-qudiem. F'mixja bħal din il-modell per eċċellenza ta' kif għandna nieħdu ħsieb tad-dgħajjef u ta' kif ngħixu l-ekoloġija integrali b'mod awtentiku u San Franġisk tas-Sisi. Fih naraw sa liema punt l-għoża tan-natura, il-ġustizzja mal-fqar, l-impenn fis-soċjetà u l-paċi interjuri ma jistgħux jinfirdu minn xulxin. Huma biex ngħidu hekk kategoriji, valuri li hemm bżonn aħna niskrobuhom biex ngħidu hekk f'sinfonija, armonija integrali. L-Enċiklika Laudato Si hi mibnija fuq il-kunċett ta' l-ekoloġija integrali, bħala mudell li għandu ħila jfisser b'mod koerenti ir-relazzjonijiet fondamentali tal-persuna. U hawnhekk għandna 4 kategoriji, ħafna drabi aħna tradizzjonalment konna nieqfu fuq 3 kategoriji. Il-Papa bil-Laudato Si jinkludi r-raba' kategorija u allura ngħidhom kif ormai issa huwa id-dottrina soċjali tal-Knisja, mela jiena rrid nieħu ħsieb ir-relazzjoni tiegħi ma' Alla, ir-relazzjoni tiegħi miegħi innifsi, ir-relazzjoni tiegħi mal-bnedmin l-oħra, u l-Papa jżid dil-kategorija essenzjali il-relazzjoni tiegħi mal-maħluq, mal-ħolqien. Hija biex ngħidu hekk ir-raba' dimensjoni tal-ħajja morali tan-nisrani u jiena ħoss anke ta' kull bniedem. Kif jispjega l-Papa nnifsu fil-paragrafu 15, din il-mixja tieħu l-ħajja bismih spiritwali tal-aħjar frott mit-tiftix xjentifiku li għandna disponibbli llum. U nħalluh biss imiss il-ġewwieni tagħna u joffri bażi konkreta għal mixja etika u spiritwali li tiġi wara. Ix-xjenza hija l-istrument privileġġjat li bih aħna nistgħu nisimgħu l-għajta tal-art. U jien naħseb dan huwa mument importanti ħafna, essenzjali fid-dottrina soċjali tal-Knisja, fejn mhux assolutament m'hemmx konflitt bejn ix-xjenza u l-fidi, imma anzi il-Papa qed jgħid ix-xjenza tagħtina l-istrument, il-lingwaġġ biex aħna nkunu nistgħu nagħmlu konsiderazzjonijiet etiċi, morali u anke spiritwali fil-ħajja tagħna. Mela ix-xjenza bħala allejata essenzjali tal-ħajja spiritwali u tal-ħajja nisranija. Imbagħad il-Papa biex nantiċipa ftit jagħmel kritika tat-teknokrazija, ġifieri tal-poter li jingħata lit-teknoloġija jew lill-kapaċità li inti toħloq. Ma l-kapaċità li inti toħloq, li inti tibni, trid tkun sostenibbli, irid ikollha wkoll ir-rażam biex tkun verament espressjoni matura ta' mħabba lejn innifsek, lejn Alla lejn innifsek, lejn sħabek u lejn il-ħolqien. Fil-kapitlu 2 il-Papa jagħti wkoll ċertu input mill-istorja tas-salvazzjoni, anke mill-rikkezza ta' tradizzjoni ġudeo-kristjana, biex jagħtina ċertu spunti
teoloġiċi li narawhom flimkien li mbagħad jiġu żviluppati wara. Fil-kapitlu 3 jkompli l-analiżi tal-eruq tas-sitwazzjoni attwali. Hawnhekk tibda b'xi mod il-kritika li għamel il-Papa għall-kultura attwali, hekk li nkunu nistgħu nifhmu mhux biss is-sintomi imma wkoll il-kawżi li żjed qawwija. Imma nistgħu ngħidu li r-ruħ tal-Enċiklika huwa l-kapitlu 4 li propju jitkellem dwar l-ekoloġija integrali. Lan u li elabora l-profil tal-ekoloġija integrali li fid-dimensjonijiet diversi tiegħu jiġbor il-post speċifiku li jokkupa l-bniedem f'din id-dinja u relazzjonijiet tiegħu mar-realtà ta' madwaru. Fuq din il-bażi il-Papa Franġisku mbagħad biex ngħidu ir-ruħ ta' din l-ispiritwalità jgħaddi għall-linji għat-tiġdid tal-politika internazzjonali, nazzjonali u lokali. U anke jagħti indikazzjoni dwar il-proċess ta' deċiżjonijiet fil-qafas pubbliku u imprenditorjali, ta' relazzjonijiet bejn il-politika u l-ekonomija u bejn ir-reliġjonijiet u xjenzi mibnijin fuq dialogu trasparenti u onest. Fl-aħħar bil-konvinzjoni li kull bidla titlob motivazzjoni u mhix edukattiva, il-kapitlu 6 tal-Enċiklika jipproponi xi linji ta' żvilupp uman imnebbaħ mit-teżor tal-esperjenza spiritwali nisranija. Dan l-aspett l-Enċiklika tagħlaq billi tagħti it-test ta' żewġ talbiet, l-ewwel waħda biex tingħat ma' bnedmin ta' reliġjonijiet oħra u t-tieni għall-insara biex bekk l-Enċiklika temm bl-istess atteġġjament ta' talb li bih tiftaħ. Jiena nistedinkom peress li l-kol kemm aħna għandna wkoll l-Enċiklika li bħala konklużjoni tal-li din il-laqgħa tagħna nitolbu dawn iż-żewġ talbiet li l-Papa qiegħed jissuġġerixxi. Kull kapitlu jitratta tema partikolari b'mod speċifiku tiegħu, imma tul l-Enċiklika dawn it-temi jitfaċċaw mill-ġdid kontinwament. U x'inhuma dawn it-temi li l-Papa jiġbor fin-numru 16 u jgħid isma' jiena f'din in-nisġa li l-Enċiklika għandi f'moħħi dawn it-temi fondamentali. Il-konvinzjoni li fid-dinja kollox hu marbut b'mod radikali sfiq ma' xulxin. Hemm ukoll il-kritika tal-paradigma ġdida u tax-xejriet ġodda ta' poter li ġejjin mit-teknoloġija. Din hija kritika li ġa irriferejt għaliha. Hemm stedina biex infittxu modi oħra ta' kif nifhmu l-ekonomija u l-progress li m'għandhomx jibżgħu mill-kelma sostenibilità. Il-valur propju ta' kull ħlejqa. Dina xi ħaġa li jiena impressjonatni u toġobni ħafna. Fl-Enċiklika il-Papa jinsisti li kull ħlejqa, anke din is-siġra tal-Oleandru għandha sinifikat fiha nfisha. Mhix bi strument għalija il-bniedem li huwa qiegħed fl-apiċe tal-ħolqien. Is-sens uman tal-ekoloġija imma huwa importanti għaliex aħna bid-don tal-intelligenza maħluqin fuq iġbija ta' Alla għandna allura missejħa li nuru l-imħabba li hu għandu għal ħolqien tiegħu. Jekk jiena maħluq skont iġbija ta' Alla, jiena msejjaħ għall-imħabba li hu stess juri lill-ħlejjaq tiegħu. U jekk jiena minflok inħares il-ħolqien bħalma jagħmel minħalqu, il-ħolqien neqirdu qed inkisser ukoll fija nnifsi iġbija ta' Alla li hemm fija. Il-Papa jitkellem dwar il-ħtiġa ta' dibattiti sinċira u onesti, ir-responsabilità serja tal-politika internazzjonali u lokali, u jitkellem ukoll dwar il-kultura tal-iskart u l-proposta naħseb jiena verament urġenti u essenzjali ta' stil ġdid ta' ħajja. Li hu jiġbora fil-kelma sobrieta, ir-rażan,
li aħna namlu kollox bil-qis. Ta' min japprezza li fl-Enċiklika l-Papa mhux biss jikkwota il-papiet, il-predeċessuri tiegħu, imma anke awturi ortodossi, il-Patriarka Bartilmew, protestanti, ma anke il-mistiku Iżlamiku Ali al-Khawass. U din hija xi ħaġa sabiħa li aħna anke fil-Maġisteru Kattoliku napprezzaw iż-żbuħija tal-mistika anke f'reliġjonijiet oħra. L-aħħar punt f'din l-introduzzjoni ġenerali hija l-fatt li ma tistax tagħmel eżami ta' kuxjenza ta' sew nisran illum mingħajr ma tinkludi ir-relazzjoni tiegħek mal-ħolqien. U għalhekk aħna meta nagħmlu eżami ta' kuxjenza u forsi anke nagħmlu lill-istudenti tagħna jirriflettu ftit fuq il-prinċipji morali tagħhom u kif qegħdin jimxu fuqhom, ninkludu anke l-eżortazzjoni li jaħsbu sewwa kif qegħdin jittrattaw il-ħolqien ta' Marnwara. Importanti ħafna li ma ninsewx imma li l-Enċiklika huwa dokument ta' tagħlim ta' maġisteru, huwa dokument pastorali u spiritwali. Mhuwiex qiegħed biex jissostitwixxi l-politika, imma qiegħed biex il-politika jimmotiva. Jidħol fi dialogu anke ma' min għandu ir-responsabilità ċivili. U jiena naħseb li din hija kontribuzzjoni li anke kontribut li aħna l-insara hemm bżonn nagħmlu b'umiltà mingħajr ma nibżgħu, u anke bil-kuraġġ li ma jibżax mill-prezz li tħallas meta titkellem. Dak li jiġri l-ewwel kapitlu huwa dak li jiġri fid-dar tagħna. Il-Papa qed jagħmel analiżi fl-ewwel kapitlu ta' kif jara anke blajnuna ta' xjenza jgħidu stess is-sitwazzjoni li qegħdin fiha. U jsemmi 7 punti. It-tniġġis u t-tibdil fil-klima jibda mal-ewwel bis-sintomu, forsi l-iżjed allarmanti, il-kwistjoni tal-ilma, it-telfien tal-biodiversità li inti ma jkollokx biss il-qarsu fil-kampanja Maltija li huwa sintomu li l-art tarbtet, imma jibqa' jkollna xari fejn il-pjanti endemiċi li jenna ingawduhom eluf ta' snin nibqgħu insibuhom. Dik hija l-biodiversità. Id-deterjorament tal-kwalità tal-ħajja umana u d-degradazzjoni soċjali qed jgħid isma' jekk aħna l-ambjent naturali ma nibżgħux għalih se nbagħtu aħna wkoll. L-inġustizzja planetarja u anke jagħmel ftit ilment dwar id-djuffija tar-reazzjonijiet b'implikazzjonijiet ambjentali. Jitkellem ukoll dwar id-diversità tal-opinjonijiet. Dwar it-tniġġis u l-iskart u l-kultura tal-iskart jgħid hekk il-Papa, it-tniġġis jolqot ta' kuljum il-ħajja tal-bnedmin konsegwenzi gravi fuq saħħithom tant li jwassal għal miljuni ta' mwiet bikrija. Fil-waqt li d-dinja d-dar tagħna donna qed tinbidel dejjem iżjed f'depożitu kbir ta' żibel. Permettu li l-espressjoni met nikwota l-Papa jinsewwa, ġifieri għandi l-assoluzzjoni lesta. Fler ta' dawn id-dinamiċi hemm il-kultura tal-iskart. Ekku, ġina mhux nadik tort jiena Franġisku Pio ta' għax inti traduċej dak li kien hemm. Ġifieri m'hemmx fejn waħħal fik, se waħħal fil-Papa sew, all right? Hemm bżonn niġġildula din il-kultura tal-iskart billi nadottaw modelli ta' produzzjoni mibnija fuq l-użu mill-ġdid u r-riċiklaġġ. Jiena nammira ħafna it-tfal tal-iskejjel tagħna huwa anke biex ngħidu hekk sinjal
ta' gratitudni li aħna għandna nagħtu anke lill-awtoritajiet governattivi tagħna meta jiena ninnota fil-ġenerazzjonijiet il-ġodda din il-kultura li inti tirriċikla, li inti tħossib l-ambjent. Inħoss li din hija success story f'pajjiżna li hemm bżonn nibnu fuqha. U li hemm bżonn ukoll insemmuha. Inħoss li aħna ħafna drabi nkunu negattivi imma hemm bżonn ukoll ninkoraġġixxu l-xulxin f'dak li qed jirnexxi u dak li huwa tassew suċċess. Il-Papa jgħid imma li sfortunatament il-progress din id-direzzjoni u skars ħafna. L-Italja kien hemm video naħseb qiegħed fuq YouTube ukoll ta' wieħed li jiġbor ir-refuse kollu magħżul u mbagħad imur u jpoġġih fl-istess post. Ġifieri dak li għamlet il-popolazzjoni min ġabar l-iskart mbagħad irvinaħ xorta fl-effettiju. Ġifieri irid ikun hemm evidentement il-motivazzjoni f'kull mument tal-dan il-proċess. Il-Papa jitkellem fuq it-tibdil fil-klima u aħna l-Maltin għandna nkunu kburin ukoll li fil-qasam internazzjonali konna pionieri biex il-climate change tkun fuq l-aġenda internazzjonali, bħalma konna wkoll pionieri fil-kunċett tal-drittijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri. Dawn huma biex ngħidu inizjattivi fuq livell internazzjonali li lilna jagħmlulna unur u li ħafna drabi maħniex jew informati fuqhom jew ma nsemmuhomx biżżejjed. Jiġifieri dina ir-Repubblika ċkejkna f'nofs il-Mediterran fid-dritt internazzjonali fuq il-qafas internazzjonali poġġiet żewġ biex ngħidu hekk valuri li l-Papa mbagħad isemmi kemm id-drittijiet tal-ġenerazzjonijiet futuri minħabba Laudato Si, l-inizjattiva tal-Laudato Si li kienet ibbażata anke fuq din the rights of future generation u anke il-kunċett ta' climate change u il-fatt li din għandha tkun fuq l-aġenda tal-United Nations. Kif illum qiegħda, evidentement. Li nippreservaw il-klima li l-ġid komuni hija waħda mill-isfidi prinċipali tal-mument għall-umanità. It-tibdil fil-klima qed jaħqar popolazzjonijiet sħaħ u waħda mir-raġunijiet tal-movimenti migratorji. Imma ħafna minn dawk li jżommu għalihom iżjed riżorsi u seta ekonomika jew politika donnom ħsiebhom fuq kollox kif jagħtu il-problemi u jaħbu is-sintomi tagħhom. Din hija akkuża li l-Papa jagħmel fil-numru 26 li ta' min jaħseb fuqha. Il-Papa jinsisti fuq il-kwistjoni tal-ilma essenzjali għal ħafna popolazzjonijiet mhux inqas għalina wkoll, aħna għandna l-grazzja Talla li għandna l-baħar nistgħu nikkonvertuh f'xi ħaġa li nistgħu nixorbu b'mod b'xi mod, imma mhux kulħadd għandu l-baħar. Jiena meta naħseb f'tant immigrati li jiġu fuq il-kosta tal-Mediterran ngħid dawn qatt ma raw il-baħar. Qatt ma raw il-baħar. Il-Papa jinsisti fuq il-ħarsin tal-biodiversità, kelli ċans nikkummenta b'mod biex ngħidu hekk ħafif, imma irrid ninsisti fuq xi ħaġa li jgħid fin-numru 42 il-Papa. Billi l-ħlejjaq kollha huma mxierka f'komunjoni bejniethom, kull waħda minnhom għandha valur li għandu jiġi rikonoxxut b'rispett u ammirazzjoni. Għax aħna il-ħlejjaq kollha ħajjin għandna bżonn ta' xulxin. Mela aħna fil-kredu ngħidu x-xirka tal-Qaddisin, imma bżonn nibdew nemmnu tassew fix-xirka ta' min hu maħluq, tal-kreaturi, fix-xirka tal-ħolqien. Alla li ħalaq dak li jidher u dak li ma jidirx, hemm ix-xirka veru tal-Qaddisin, imma hemm ukoll ix-xirka ta'
Aħna li aħna maħluqin, aħna kreaturi. Il-Papa jitkellem ukoll fuq mudell ta' żvilupp li jieħu ħsieb jevita degradazzjoni soċjali. Il-mudell tal-iżvilupp attwali qed jikkondizzjona direttament il-kwalità tal-ħajja tal-biċċa kbira tal-umanità u qed juri kif it-tkabbir tal-aħħar 2 sekli ma ġabx fl-aspetti kollha tiegħu progress veru u sħiħ u titjib fil-kwalità tal-ħajja. Ħafna bliet jgħid il-Papa fin-numru 44 huma strutturi kbar ineffiċjenti li kkonsmaw bla rażan kemm ilma u enerġija u qed isiru mkejjen li lanqas tista' tgħix fihom mill-aspett ta' saħħa filwaqt li l-kuntatt man-natura hu limitat, bl-eċċezzjoni ta' spazji li huma riservati għal xi ftit privileġġjati. Jiena inħoss li anke kif nippjanaw l-ambjenti ġodda tagħna hemm bżonn nagħtu spazju ta' arja u ta' green li jkun hemm il-pjanti, li jkun hemm is-siġar, li jkun hemm il-fjuri. U dak mhux lussu huwa bżonn. Aħna għandna di tendenza kif naraw għalqa mdawra mill-bini u dina mhux ODZ mela ibnija bil-konkos, għamilha flus. Imminti qed teqret spazju li l-ħajja tiegħek jirrendiha aħjar u sabiħa. Dak ukoll għandu valur. Il-Papa jitkellem dwar l-inġustizzja globali għaliex evidentement min għandu ħafna u min għandu ftit u il-ħafna sfortunatament għandhom ftit. U jagħmel din l-espressjoni qawwija ħafna fin-numru 49 il-karba tal-art u l-karba tal-foqra. U hemmhekk il-Papa jkompli insisti fuq dit-tema li semmejt li l-art sfruttata ipoġġija fuq il-livell ta' kategorija oħra ta' ħlejqa biex ngħidu hekk sfruttata u fqira. L-aħħar ilment tal-Papa fuq is-sitwazzjoni attwali hija reazzjonijiet dgħajfa. Hawnhekk huwa l-iżbal żgħir li huwa l-uniku wieħed pratikament li nista' nindika tgħidulix kemm jien fitt, intom tafu diġà li jiena fitt, imma innotajt li anke fl-Enċiklika stess, jekk intom tħarsu ftit lejn in-number, ħanara ftit jiena ukoll. Ekku, page 57, jekk tiftu page 57. U hemm in-number 6 id-dajfin mela id-dajfin mhux tar-relazzjonijiet, tar-reazzjonijiet. Tar-reazzjonijiet, mhux relazzjonijiet, reazzjonijiet. Fil-fatt jekk tinnotaw biex apparti li għandi l-indiċi bit-Taljan, imma il-54 jgħid ta' min josserva kemm dgħajfa ir-reazzjoni politika. Mela dik anke fis-sintesi u żballi ħarbinna lilna l-Maltin nitolbu maħfra lil Papa jaffrinna żgur u nikkorreġuha fl-edizzjonijiet li jmiss. Il-Papa jitkel reazzjonijiet minflok relazzjonijiet. Ir-reactions il-Papa isma' aħna dajfin wisq, jew nibżgħu jew ma nitkellmux jew kulħadd sibu biex jagħmel borza liri jew isama euros insomma. L-Evanġelu tal-ħolqien, it-tieni kapitlu, il-Papa jitkellem dwar id-dawl li toffri l-fidi. U jgħid il-ħaġa importanti, id-dmirijiet lejn in-natura jiffurmaw parti mill-fidi nisranija. Mhux optional, jiffurmaw parti mill-fidi nisranija. U espressjoni sabiħa ħafna tal-Papa wkoll dakalla li jeħles u jifdi u l-istess wieħed li ħala l-univers. Mela aħna inqimu Alla li huwa Redentur, Salvatur, imma wkoll Alla ħallieq. U jsalva
għaliex ħalaqna u mbagħad aħna għamilna li ridna u salvana. Bat il-libnu sar parti mill-ħolqien li bent Alla minnhom jgħid il-Papa biex isalvana. Imma dan Alla ħalli tant ried isalva l-kreatura tiegħu u l-ħolqien li bat il-libnu li jsir ħolqien bniedem biex isalva l-ħolqien. Dan huwa misteru kbir li aħna moħna ċkejken wis biex nifhmuh, imma huwa jgħajjat u jkanta ħniena, maħfra u mħabba. Skont il-Bibja, jgħid il-Papa, it-tret relazzjonijiet huma mfarka mhux biss minn barra qed ngħidu aħna il-bniedem ma' Alla, il-bniedem miegħu innifsu, il-bniedem mal-oħrajn, imma anke ġo fina meta aħna ma nibżgħux għall-art, inkunu qegħdin infarku lil anfusna u dan it-tifrik il-Papa jgħid huwa id-dnub. Il-ħolqien jgħid jista' jinftiem biss bħala don li ħireġ li jnixxi mingħajn mill-id miftuħa tal-missier ta' kulħadd. Jekk nagħmlu ftit biex ngħidu hekk nota ikonografika, jekk intom taraw l-ikoni orientali jew ankella anke l-affreski antiki, il-missier mhuwiex bid-daqna imma huwa id miftuħa. Id miftuħa imdawra bisħab jew bl-istilel fuq net, u dik hija l-ewwel ikonografija nisranija għall-missier. Id miftuħa li ma tingħalaq qatt għax m'għandix għalfejn tirċievi, hija sempliċement don. Il-ħin kollu jagħti l-missier. U din hija wkoll dak li jikkonferma l-Papa din l-id miftuħa qatt aħna ħafna drabi dejna niftuhom ma mbagħad, tafx inti, ġib law tieħu xlem, l-id tal-missier hija dejjem miftuħa, hija dejjem don. Mill-ħlejja maħluqa naslu għal ħnina kollha mħabba tal-mulej. Il-messaġġ ta' kull ħlejqa fl-armonija tal-ħolqien kollu din hija importanti ħafna nħossien għaliex il-Papa jgħid kull ħlejqa għandha funzjoni u m'hemm xejn bla sens. Meta qrajta jien ftakart fid-dubbien għax qatt ma fimt għaliex jeżisti. Imma issa jiena se jkolli nirrifletti ftit nieqaf u ngħid forsi biex nikber fil-paċenzja, ma nafx. Imma ġifieri il-Papa jgħid m'hemm xejn bla sens. U mbax biex ngħidux imbagħad il-nemus fis-sajf, kun fuq xi gallerija u tispiċċa imbiċċer u orrajt, issa rrid jiena niftakar li fil-numru 84 il-Papa jgħidli m'hemm xejn bla sens. Nistgħu ngħidu li flimkien ma' rivelazzjoni propria mlisna fl-Iskrittura mqazza hemm ukoll wirja divina fid-dija tax-xemx u meta jaqa' l-lejl. Dan huwa parti mument poetiku ta' San Ġwan Pawlu II. Imma il-Papa jitkellem ukoll f'dan biex ngħidu il-kapitlu li jagħti il-fundament bibliku ta' dak kollu li se jisegwi, jitkellem ukoll dwar il-komunjoni universali. La ġejna maħluqa mill-istess missier, aħna l-koll essri tal-univers, aħna maqudin fl-imkien brabtiet li ma jidrux u nsawru għamla ta' familja universali. Komunjoni għolja li tmexxina lejn rispett qaddis, maħbub u umli. U jitkellem dwar id-destinazzjoni komuni ta' tqassim tal-ġid u jgħidlek l-art hija essenzjalment wirt wieħed komuni li l-frott tiegħu għandu jitgawda minn kulħadd. U minnu sitta biċċa minnu u msejjaħ jamministrah bir-rispett għal benefiċċju tal-imġiba soċjali li jpis fuq kull forma ta' proprjetà. Il-Papa biex ngħidu f'kunċett li mhux il-bot mid-dottrina mhux biss soċjali ma anke soċjalista jgħid li kull biċċa art il-proprjetà privata għandha
donnu peace, penjo, ran, li huwa id-dover tas-sit li juża għal ġid komuni. Inti tuża biex jikber il-ġid u anke jikber il-ġid komuni. Evidentement, jekk inti mbagħad il-biodiversità salva, tkun ukoll qiegħed tippromovi l-ġid komuni. Il-ħarsa ta' Ġesu hija ħarsa li dejjem hija f'armonija sħiħa mal-ħolqien mingħajr ma jiddisprezza l-ġisem, il-materja u l-affarijiet li jnissru il-ferħ fil-ħajja. U l-Papa jgħid dak li għad ftitilu, persuna tat Trinità daħlet fl-univers maħluq, qasmet fid-destin tiegħu sas-salib. Sa mill-bidu tad-dinja imma b'mod partikolari mill-inkarnazzjoni, il-misteru ta' Kristu jaħbem bil-moħbi fir-realtà naturali kollha. It-tielet kapitlu jagħmel analiżi tal-er uman tal-kriżi ekoloġika. U hawnhekk il-Papa jagħmel il-kritika tiegħu fuq dak li jsejjaħlu it-teknokrazija, il-poter esaġerat tat-teknoloġija fuq il-bniedem. U l-ewwel punt huwa propju li huwa tajjeb jgħid, ovvjament irridu nkunu anke pożittivi li narfu u napprezzaw il-benefiċċji tal-progress teknoloġiku minħabba l-kontribut li jagħti l-iżvilupp sostenibbli, imma it-teknoloġija tagħti lil dawk li għandhom f'idejhom dan l-arfien poter ekonomiku biex jisfruttawh. Tagħtihom seta fuq ħafna bnedmin. Imma ma' din is-seta hemm bżonn ikun hemm ukoll responsabilità. U allura l-umanità għandha bżonn etika b'saħħitha u kultura u spiritwalità ta' sostenibilità. Il-Papa jilmenta fuq il-globalizzazzjoni tal-mudell teknokratiku. Tfisser li l-oġġetti jistgħu jiġu manipulati mingħajr limiti. Imma il-Papa jgħid jekk nagħmlu hekk inkunu qegħdin verament nagħmlu inġustizzja kbira. L-ekonomija tassumi kull żvilupp teknoloġiku għal skop ta' profitt. Imma l-Papa jgħid is-suq waħdu ma jistax jiggarantixxi l-iżvilupp sħiħ tal-bniedem u l-inklużjoni soċjali. Il-fatt li xi ħadd huwa lest li jixtri għalqa ma jfissirx li għandi nbieħha. Għax inkella bil-fors qiegħed inċedi għar-regola tas-suq. Li kollox jintrabat mat-teknoloġija biex insolvu kull problema jfisser li naħbu l-problemi veri u l-aktar profondi tas-sistema dinjija. Minħabba li l-progress tax-xjenza u tat-teknika ma jfissirx progress tal-bniedem u tal-istorja, hemm bżonn jgħid il-Papa fin-numru 114 bżonn ta' rivoluzzjoni kulturali koraġġuża. Papa jitkellem dwar ir-relativiżmu prattiku meta jitkellem ukoll dwar l-idea li l-bniedem huwa ċ-ċentru tar-realtà u tal-univers. Jekk il-bniedem isir il-kriterju ta' x'inhu tajjeb jew ħażin, nispiċċaw li ninsew li aħna ħolqien mal-ħlejjaq l-oħrajn u it-tajjeb jiġi dak li huwa utli għalija. Il-Papa jitkellem ukoll dwar il-ħtieġa li niddefendu x-xogħol. Għax ix-xogħol hu bżonn u parti mis-sens tal-ħajja fuq din l-art triq biex biha l-bniedem jikber, jiżviluppa u jilħaq il-milja tiegħu. Fil-waqt li jekk nirrifjutaw li ninvestu fil-persuni biex niksbu profitt immedjat akbar, inkunu nagħmlu ħsara kbira lis-soċjetà. L-innovazzjoni teknoloġika il-Papa jara blenti kritika imma anke pożittiva għaliex ħin minnhom fil-numru 135 jitkellem dwar il-famużi OGMs, l-organizmi mibdulin ġenetikament.
organically kif inhi modified organisms imma ġifieri ekku l-OGM li huma kwistjoni ta' karattru jgħid il-Papa kumpless. Għalkemm biex ikonna libertà ekonomika li minna effettivament igawdi kulħadd, xi kultant ikun hemm bżonn inqedu limitu lil dawk li għandhom f'idejhom riżorsi u saħħa finanzjarji ikbar. Ibda mill-konċentrazzjoni ta' artijiet produttivi f'idejn il-ftit u qed jirreferi għal realtajiet pereżempju fl-Amerika tan-nofsinhar minn fejn ġejju, fejn pereżempju sinjuri kbar jippruvaw jiddominaw il-foresti għal qliq tagħhom. Imma mhux biss pjantaġġuni kbar fejn huwa ir-rikkezza hija f'idejn il-ftit. Ir-raba' kapitlu titkellem dwar u dinja biex ngħidu hekk ir-ruħ tal-Enċiklika l-ekoloġija integrali. U din hija l-qofol tal-proposta tal-Enċiklika. Fid-diversi dimensjonijiet tagħha tħares il-post speċifiku li għandu l-bniedem f'din id-dinja u relazzjoni tiegħu mar-realtà ta' madwaru. Infatti ma nistgħux inqisu n-natura bħala xi ħaġa maqtuha minna jew bħala sempliċi sfond ta' ħajjitna. Dan jgħod għal dak kollu li nagħmlu fid-diversi oqsma, fl-ekonomija u fil-politika, fil-kulturi differenti, partikolarment dawk li jinsabu medda u saħansitra f'kull mument tal-ħajja ta' kuljum. Illum l-analiżi tal-problemi ambjentali ma tistax tifrida mill-analiżi tal-kuntesti tal-bniedem, tal-familja, tax-xogħol, mir-relazzjoni ta' kull persuna magħha nfisha. U għalhekk hu fondamentali nfittxu soluzzjonijiet sħaħ li għatu każ tal-mod kif is-sistemi naturali jinteraġixxu bejniethom u mas-sistemi soċjali. M'għandniex żewġ kriżijiet separati jgħid il-Papa, waħda ambjentali u l-oħra soċjali, imma kriżi waħda u komplessa soċjo-ambjentali. Sara li nagħmlu l-ambjent qegħdin nagħmluha lilna nfusna. Din hija biex ngħidu hekk xi ħaġa li rridu nkunu tassew persważi minnha. Ħsara li nagħmlu lill-ambjent qegħdin nagħmluha lilna nfusna. Allek il-Papa għandu 5 punti f'dan il-kapitlu. L-ewwel jitkellem dwar ekoloġija ambjentali, ekonomika u soċjali. U hawnhekk allura jgħid diġà semmejnih dal-punt li l-kwistjoni ambjentali ma tistax tiġi biex ngħidu hekk mifruda mill-kwistjoni ekonomika u soċjali. Hemm mbagħad l-ekoloġija kulturali. L-ekoloġija titlob ukoll jgħid l-għoża tal-għana kulturali tal-bnedmin fl-aktar sens wiesa tiegħu. Aħna pereżempju, aħna l-Maltin, għandna ambjent, patrimonju arkitettoniku u kulturali li hemm bżonn inħarsuh. U l-biodiversità tagħna mhux biss widnet il-baħar, pjanta nazzjonali, imma tant affarijiet li huma endemiċi huma parti mill-patrimonju tagħna. Jekk jiena ma jibqalix ix-xari naturali fejn insibhom daw, qed infaqqar lili nnifsi, qed inċaħħad lil uliedna minn dak li hu verament Malti. Dawn huma pjanti, dawn huma ħxejjex li kibru hawn biss għax aħna gżira. Imma se nħallulhom post fejn jikbru dawn. L-ekoloġija għal-ħajja ta' kuljum. L-ekoloġija integrali tolqot anke il-ħajja ta' kuljum li għalija l-Enċiklika tiddedika attenzjoni speċifika, partikolarment fl-ambjent urban. U hawnhekk jitkellem dwar il-fatt li aħna noħolqu l-ambjent mibni, l-Fakultà tal-Arkitettura illum jisimha il-Fakultà tal-Ambjent Mibni.
Jiena ngħid nispera ma jkunx kollu mibni l-ambjent Malta, jiġifieri jibqa' ambjent anke mhux mibni. U jiena nispera li l-fakultà tibda tissemma ambjent mibni u mhux mibni biex almenu jkollna bilanċ. Dana kollu l-iżvilupp awtentiku, jgħid il-Papa, jitlob titjib integrali fil-kwalità tal-ħajja umana, l-ispazji pubbliċi, djar, it-trasport u eċċetera. U jgħid hekk, jeħtieġ naċċettaw din hija xi ħaġa qawwija nixtieq naqsam magħkom fin-numru 155, jeħtieġ naċċettaw lil ġisimna bħala don ta' Alla biex nistgħu nilqgħu naċċettaw id-dinja kollha bħala don tal-missier u dar komuni tagħna. Mill-laħa l-oħra, loġika ta' ħakma fuq ġisimna, di l-idea li nirvellaw kontra d-don ta' Alla u ngħidu ma jiena niddeċidi jien min jien u kif jien, tinbidel ukoll jgħid il-Papa f'loġika kultant sottili ta' ħakma fuq il-ħolqien. Jitkellem ukoll il-Papa dwar il-prinċipju tal-ġid komuni. L-ekoloġija umana ma tistax tifrida mill-kunċett tal-ġid komuni. Fid-dinja kontemporanja li fija naraw tanti inegwaljanzi u li fija qed jikber dejjem l-att tal-persuni li sfaw skartati imċaħdin mid-drittijiet umani fondamentali, l-impenn lejn il-ġid komuni jfisser li nagħmlu għażliet solidali fuq bażi ta' għażla preferenzjali favur l-iżjed foqra. Mbagħad jitkellem dwar il-ġustizzja bejn il-ġenerazzjonijiet. Jgħid hekk il-Papa, il-ġid komuni jirrigwarda wkoll il-ġenerazzjonijiet futuri. Illum ma tistax titkellem fuq żvilupp sostenibbli bla solidarjetà bejn il-ġenerazzjonijiet. Se nħallilek lil uliedna se nħallulhom. Mingħajr parem ma ninsew il-foqra tal-lum evidentement. Żax ngħidlek isma' jiena rrid nuħsib fuq uliedi, allura inti li qed tmut bil-ġuħ se nħallik bil-ġuħ għax jiena rrid nuħsib dawk li għadhom ma ġewx. Ovvjament, anke din il-ġustizzja intra u interġenerazzjonali tittuħossib min għandu bżonn l-għajnuna immedjata. Min din il-ruħ tal-Enċiklika, l-kapitlu 4, l-kapitlu 5 mbagħad jibda jiftaħ ftit dialogu f'ambjenti differenti. Il-Papa jgħid dawn il-prinċipi kif se nħadmuhom bħala familja umana. Wara jitkellem dwar dialogu dwar l-ambjent fil-politika internazzjonali, id-dialogu lejn politika ġdida nazzjonali u lokali, id-dialogu trasparenza fil-proċessi deċiżjonali, id-dialogu bejn il-politika u l-ekonomija lejn il-milja umana, ir-reliġjonijiet fid-dialogu max-xjenzi. Dwar il-kwistjoni tal-politika internazzjonali, il-Papa jgħid id-dinja li interdipendenti ma tfissirx biss li nifmu l-konsegwenzi ħżina tal-istil tal-ħajja tal-produzzjoni tal-konsum jolqtu lil kulħadd, imma qabel xejn li nagħmlu mod li jiġu proposti soluzzjonijiet ibda minn perspettiva globali u mhux biss biex tiddefendi l-interessi ta' xi pajjiż. Il-pajjiżi qed jgħid hemm bżonn jaħsbu wkoll fil-ġid komuni tal-umanità. U dan huwa perspettiva wiesa ħafna. Aħna nafu li ħafna drabi diskussjoni fuq climate change, per eżempju, u jew fuq il-fos, hemm pajjiżi kbar fid-dinja li dejjem jagħmlu l-vito tiegħu jew inkella joħonqu diskussjoni għax għandhom l-interess politiku intern li joħnoq dan is-sensibilizzazzjoni globali. Id-dialogu bejn il-politika ġdida nazzjonali u lokali, hekk jgħid il-Papa, nikkwota lilu. Fuq il-livell lokali jistgħu jimbtu responsabiltajiet akbar, sens qawwi komunitarju, ħila speċjali ta' għoża u kreattività iktar ġeneruża. Il-politika u l-ekonomija jgħid għandhom bżonn joħorġu mill-loġika effiċjentista, jiġifieri issa għandna bżonn nagħmlu dil ħaġa.
li tħares biss lejn l-immedjat u li tiffoka fuq il-profitt u s-suċċess elettorali fil-futur qrib. Li il-politika tara biss sal-ponta ta' mneħera. Papa jgħid hemm bżonn li aħna fid-deċiżjonijiet tagħna ma nħarsux lejn il-progress immedjat u lejn suċċess elettorali imma nuru responsabilità ikbar. Il-Papa jitkellem ukoll fuq it-trasparenza fil-proċessi deċiżjonali u jgħid hekk fin-numru 182. Partikolarment l-istudju tal-impatt ambjentali ta' xi proġett ġdid jitlob proċess politiku trasparenti u sottopost għad dialogu. Waqt li l-korruzzjoni li taħbi l-impatt ambjentali veru ta' proġett imħallas bil-favuri spiss twassal għal xorta ta' ftehim stramp li jippruvaw jaħarbu milli jinformaw lil pubbliku jew minn dibattitu iktar fil-fond. Il-Papa qed jgħid aħna irridu nkunu ċari meta nippreżentaw proġett fuq l-impatt veru ambjentali. U l-għadu ta' din il-verità l-Papa jgħid hija l-korruzzjoni jew il-fatt li jista' jkun hemm dak li hu isejjaħlu xorta ta' ftehim stramp. Il-numru 4 ta' dan il-kapitlu jitkellem dwar id-dialogu bejn il-politika u l-ekonomija lejn il-milja umana. U jgħid hekk: jekk ma ndejqux wisq il-veduti tagħna nistgħu niskopru li d-diversifikazzjoni ta' produzzjoni iżjed innovattiva u binqas impatt ambjentali tista' tħalli ħafna qlieħ. Imbagħad jitkellem dwar ir-reliġjonijiet fid-dialogu max-xjenza. Ix-xjenzi empiriċi ma jistgħux jispjegaw għal kollox il-ħajja waqt li s-soluzzjonijiet tekniċi ikunu ineffikaċi jekk jintesew il-motivazzjonijiet kbar li għamluha possibbli ngħixu flimkien, li nagħmlu sagrifiċċji li nuri t-tjieba mal-oħrajn. Dawn huma lingwaġġ li ir-reliġjonijiet huma mitla sew tiegħu. Ir-reliġjonijiet għandhom jitlu fid-dialogu bejniethom orjentat lejn l-għoża tan-natura, il-ħarsien tal-foqra, l-insiġ ta' xibka ta' rispett u ta' fraternità. Jekk aħna qegħdin ngħidu id-dinja tal-lum għandha bżonn iżjed dialogu interreliġjuż. Il-Papa qed jgħid il-ħarsien tal-ħolqien tal-ambjent huwa pass importanti essenzjali f'dan id-dialogu interreliġjuż. Il-kapitlu 6 u għandi natikom l-aħbar tajba li hu l-aħħar kapitlu jitkellem dwar l-edukazzjoni u l-ispiritualità ekoloġika. Għandu punti imma nixtieq nippreżenthom mod ħafif. Il-Papa, per eżempju, l-ewwel punt li nimmiraw lejn stil ta' ħajja ieħor, jgħid li hemm bżonn li aħna niskopru iżbuħija ta' sobrietà, stil ta' ħajja li jevita l-ħela, imma dana ifisser ukoll stil ta' ħajja għażliet tal-konsum li ħiridu jkunu differenti minn dak li għandna. Hemm ukoll l-importanza li nedukaw dwar l-alleanza bejn l-umanità u l-ambjent. Il-prinċipju li fuqu timbena l-Enċiklika, importanti l-ħarsin tal-ambjent bħal meta wieħed jevita l-użu ta' materjal tal-plastik jew tal-karta, inaqqas il-konsum tal-ilma, jifret l-iskart, isajjar biss dak li jaħseb li se jiflaħ jiekol. 30% ta' dak li nsajru narmuh. 30% ta' dak li nsajru narmuh. Ta' min naħsbu fuqha din il-ħaġa. 30% ta' dak li nsajru narmuh.
U l-Papa jgħidilna nsajru għalmenu 70% ta' dak li besibna, għalmenu nibdew forsi, ifimni, jina l-ewwel wieħed nimmaġina, imma ekku. Ena u paċi. Hawnhekk reġa' titfaċċa l-proposta li nsibu fl-Evanġeli Gaudium, is-sobrijetà jekk ngħixu b'libertà u għarfien tista' teħlisna. Lil-libertà li inti tkun titgħallem tgħix bil-qies. L-ekoloġija integrali hija magħmula wkoll minn ġesti sempliċi ta' kuljum li fihom inkissru l-loġika tal-vjolenza, l-abbuż u l-egoizmu. Imbagħad il-Papa jitkellem ukoll dwar il-mistrieħ ċelebrattiv li aħna hemm bżonn niskopru il-jum fil-ġimgħa meta l-bniedem jieqaf biex ikun jista' jgawdi anke il-ħajja tiegħu fil-profondità, jiskopri din id-dimensjoni vertikali u jgħid isma' jiena qiegħed ħaġa waħda mal-ħolqien, jiena wkoll ħolqien tal-mulej. Wara kollox aħna l-Ewkaristija x'inhi? Il-frott tal-art u xogħol il-bniedem, il-frott tad-dilja li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu huma mibdula fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu. Fuq din il-ħaġa il-Papa ma jikwotax, nikwotaħ jien ma jimpurtax, Teilhard de Chardin għandu spiritualità straordinarja. Per eżempju, Mass on the Universe. Meta Teilhard de Chardin juhu l-elementi tal-univers u jagħmel innu ta' tifħir Ewkaristija, ringrazzjament il-Alla bihom. Imma wkoll din għandu wkoll Teilhard de Chardin essej żgħir jismu kważi meditazzjoni di Pix, it-teka. Il-misteru tal-Ewkaristija li huwa flott tal-art u xogħol il-bniedem, kif ngħidu fl-Ewkaristija fl-offertorju, li bil-qawwa tal-Ispirtu Santu jitbiddel fil-ġisem u d-dem ta' Ġesu tal-mulej. Jiġi divinizzat. Għall-insara temmen falla wieħed li hu komunjoni trinitarja iwassal għal ħsieb li r-realtà kollha għandha fuqha il-marka speċifika trinitarja. Anke l-persuna umana hija msejħa tassumi dan id-dinamiżmu trinitarju ħalli toħroġ minna nifisha biex jgħix il-bniedem f'xirka ma' Alla, mal-oħrajn u ħlejjaq kollha. Ma jistax jonqos f'Enċiklika papali li il-mulej jsellem lill-Om Ġesu, lill-Marija, li ħadet ħsieb Ġesu, issa qiegħda tgħix miegħu bħala Om u Reġina tal-ħolqien kollu, u ħlejjaq kollha jannu ġmiela. Imma il-Papa jsitu ukoll li San Giuseppe, kif tafu l-Papa għandu devozzjoni speċjali lejn San Giuseppe, rrid ukoll li fl-istemma tiegħu il-Papa hemm ix-xemx tal-Ġiżwiti biex ngħidlek bl-isem ta' Ġesu, IHS, Jesus Hominum Salvator, imma hemm ukoll l-istilla l-Marija u hemm il-warda tan-nard li hija s-simbolu ta' San Giuseppe. Il-familja mqazza fl-iskudo tal-Papa u dwar San Giuseppe jgħid ħdejja fl-Evanġelu jidher ħdej Marija Giuseppe bħala raġel ġustu ħaddiem mimli b'dik it-tenerezza ta' minu verament qawwi. It-tenerezza ta' minu verament qawwi. It-tnejn jistgħu jgħalmuna kif nimmotivaw ruħna biex inħarsu din id-dinja li Alla tagħna. Jiena nixtieq nistedinkom biex issa nsibu il-paġna fil-verżjoni Maltija tal-Enċiklika l-paġna 248. U flimkien nitolbu dawn iż-żewġ talbiet, talba għal din l-art tagħna u mbagħad talba nisranija mal-ħolqien. Mela 248. Mulej l-aktar għoli li tinsab fl-univers kollu u fl-iċken waħda mill-ħlejjaq tiegħek, int li ddawwar biħlewwietek kull ma jeżisti, sawwaq fuqna l-qawwa ta' mħabbtek
biex nistgħu nieħdu ħsieb tal-ħajja u tal-ġmiel. Kattar fina l-paċi biex ngħixu bħal aħwa bla ma nweġġgħu lil ħadd. Missier il-foqra, għajna nifdu lill-imwarbin, lill-minsijin ta' din l-art li jiswew tant f'għajnejk. Fej ilna ħajjitna biex inħarsu d-dinja u mhux inħarbtuha, biex niżergħu il-ġmiel u mhux it-tinġis u l-qerda. Missi l-qlub ta' dawk li jfittxu biss kif se jgawdu huma minn fuq dar il-foqra u l-art. Għallimna niskopru l-valur ta' kull ħaġa, nikkontemplaw baġeb, narfu li aħna ta' bilħaq maqudin maħlejja kollha fil-mixja tagħna lejn id-dawl tiegħek bla tarf. Inrodulek ħajr li ta' kuljum tinsab magħna u eżinna nitolbuk aħna u nitqabdu għal ġustizzja, l-imħabba u l-paċi. Ejjew nagħmlu t-talba nisranija mal-ħolqien. Infaħruk missier maħlejja kollha tiegħek li ħarġu minn dirajk setana huma tiegħek u nfawra bil-preżenza tiegħek u bil-ħlewwa tiegħek tkun infaħħar. Iben ta' Alla Ġesu, minnek inħalqu l-ħwejjeġ kollha. Inti ssawwart fil-ġuf ta' ta' Marija, sir parti minn din l-art u ħarist lejn din id-dinja bajnejn ta' bniedem. Illum int ħaj f'kull ħlejqa bil-glorja tal-qawmin tiegħek tkun infaħħar. Spiritu Santu li bil-dawl tiegħek tmexxi lil din id-dinja lejn l-imħabba tal-missier u sieħeb il-karba tal-ħolqien, intu kol tammar fi qlubna biex tiġbidna lejn it-tajjeb. Tkun infaħħar. Mulej Alla, wieħed u tlieta, komunità tal-aġeb ta' mħabba bla tmiem. Għallimna nikkontemplawk fil-ġmiel tal-univers fejn kollox ikellimna dwarek. Anqal fina għanja ta' tifħir u gratitudni għal kull ħlejqa li jint għamilt. Għatina l-grazzja li nħossuna mwaħda b'mod intimu ma' kull ma jeżisti. Alla ta' mħabba, urina x'inhu postna f'din id-dinja bħala għodda ta' mħabbtek għaħlejja kollha ta' din l-art, għax lanqas wieħed minnhom biss muminsi minnek. Dawwa lil dawk li għandhom is-seta u l-flus li ma jmorrux jaqgħu fid-dnub tal-indifferenza, imma jħobbu l-ġid komuni, iwiżnu lid-dgħajfa u jieħdu ħsieb ta' din id-dinja li fiha ngħixu. Il-foqra u l-art qed jokorbu. Mulej, bil-qawwa u bid-dawl tiegħek ħulilna biex inħarsu lil kull ħajja, biex inħejju għal ġejjini aħjar, biex tiġi saltnate ta' ġustizzja, ta' paċi, ta' mħabba u ta' ġmiel. Tkun infaħħar. Amen. Laudato Si. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Salaħwa dan il-klim tal-Papa. Jina nimpenja ruħi fisem, ippermettu li nidilkom anke fisimkom aħna l-Knisja f'Malta. Li dan il-klim tal-Papa nibdew aħna noħduh bis-serjetà. Manna l-ebda dritt nipretendu li ħaddieħor jagħmel xi ħaġa jekk aħna ma nkunux aħna l-ewwel li nagħtu l-eżempju. Il-bieraħ kelli laqa sabiħa mal-provinċjali wkoll, irġiel u nisa li jaħdmu dedikazzjoni kbira f'din l-Arċidjoċiżi Għażiża u tkellimna fuq din il-ħaġa. Hemm bżonn li aħna jkollna in inverted commas, politika li timxi fuq il-gwida li qed jagħtina l-Papa Franġisku. U aħna nwedu lill-Istat Malti l-kooperazzjoni tagħna, l-inkoraġġiment tagħna, anke l-kritika tagħna għaliex le, imma b'sens ta' lealtà. Għaliex aħna nemmnu li mhux ir-rwol tagħna li nkunu sostituzzjoni għall politika,
Aħna nirrispettaw il-politiċi tagħna u nitolbu għalihom bir-responsabilità gravi li għandhom u m'għandna l-ebda pretenzjoni li noħdulhom ir-rol tagħhom. Nitolbuhom biss li magħna. Aħna għandna din responsabilità kbira. Magħna nassiguraw mhux biss għalina nfusna ħajja sostenibbli li hemm bżonn tkun ħajja anke ta' rażan u ta' deċiżjonijiet għaqli, imma li nieħdu ħsieb responsabilità kbira il-futur tal-ġenerazzjonijiet li ġejjin biex aħna nagħtuhom verżjoni ta' Malta li tkun sabiħa. Mhux bil-forsi sbaħ imma sabiħa. Għax dejjem sabiħa Malta. F'kull istaġun kolli tagħha dejjem sabiħa. Aħna inħobbuha, nħobbu kull rakna ta' din il-gżira ta' dawn il-gżejjer, nafuhom, nixtiequlhom kull ġid u jew naħdmu flimkien bħal aħwa irrispettivament mill-kuluri tagħna, mill-perspettivi tagħna u rwoli tagħna. Kulħadd fi rwol tiegħu. Imma hemm bżonn naħdmu flimkien bi spiritu ta' rikonċiljazzjoni u anke ta' onestà. Nirringrazzjakom ħafna.